Iktar ma toqrob id-data tal-24 ta' Mejju, iktar qiegħed jiżdied l-interess fost in-nies għall elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Sinjal evidenti tul iż-żjara lil ġimgħa filgħodu d-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela għamel fil-Ħamrun. Jidher li l-interess jeżisti ovvjament, nkun ċar. Dina mhux elezzjoni ġenerali, għaliex in-nies aktar qishom jitqanqlu fl-elezzjonijiet ġenerali. Però l-interess li hawn fostra huwa ħafna ikbar minn dak li hemm pereżempju fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. It-turnout Malta jindika lin-nies interessati f'dawn l-elezzjonijiet. Tony Abela żar l-sidin tal-ħwienet u l-pjazza tal-Ħamrun. Hemm tkellem ma' diversi nies li kienu qed jagħmlu x-xiri tagħhom. Jakkumpanjah kien hemm il-kandidat tal-Partit Laburista il-Perit Clint Camilleri. Tony Abela fisser l-importanza ta' dawn iż-żjarat għax permezz tagħhom jinżamm kuntatt dirett man-nies. Fil-waqt li ħeġġeġ li n-nies jivvotaw minħabba l-importanza ta' dawn l-elezzjonijiet, saħaq li żjarat bħal dawn għandhom isiru kontinwament. Tajjeb li din it-tip ta' mixja nibqgħu nagħmluha anki meta ma jkunux ġejjin l-elezzjonijiet għax tant titgħallem ma' n-nies x'inhuma l-problemi tagħhom. X'inhuma s-sodisfazzjon tagħhom u x'inhuwa ngħidu hekk l-ilmenti tagħhom.